Il-magna tal-ħasil ta' Ġiġa u Leli kienet għadha ġdida. Kienet inxtrat 13 ġurnata biss qabel il-qtil ta' Twani. Fuq din il-magna tal-ħasil instabu xi marki ta' swaba. Imma dawn il-marki ta' swaba la kienu ta' Ġiġa u lanqas ta' Leli. Sibna marki ta' swaba li sallum għadna ma nafux ta' min huma. Ħadna fingerprints ta' ħafna nies biex inqabluhom ma' dawk li sibna fuq il-washing machine. Anke tal-pulizija li marru fuq il-post ħadna. Anke ta' dawk li ġabu l-magna tal-ħasil fid-dar meta nxtrat ħadna. Imma ma qablu ma ta' ħadd. Bqajna ma nafux ta' min huma. Imma żewġ marki ta' swaba imċabsin bid-demm li nstabu fuq il-magna tal-ħasil qablu ma ta' xi ħadd. Qablu ma ta' persuna li kienet tgħix fl-istess kerrejja, żagħżugħ ta' 14-il sena. Dan ifisser li dan it-tfajjel f'xi ħin daħal fil-kamra fejn seħħ id-delitt. Dan ifisser li dan iż-żagħżugħ f'xi ħin mess id-demm u mess il-magna tal-ħasil. Iżda l-ewwel darba li lil dan iż-żagħżugħ batu għalih il-pulizija ma kien qal xejn. Għaliex? Dakinhar bżajt li jagħmluli xi ħaġa. Għalhekk ma tkellimx. Għalhekk m'hemmx dak kollu li kont naf. Meta aktar il-qudiem il-pulizija qalulu li sabulu l-marki ta' swaba fuq il-magna tal-ħasil, iż-żagħżugħ beda jitkellem. X'intħadd fil-kerrejja, rajt li Ġiġa f'nofs it-taraġ. Fir-rokna kien hemm id-demm. Li Ġiġa rajta titbaxxa. Kien hemm Twani mat-taraġ. Li Ġiġa rajta terfa' lil Twani minn taħt zaqqu. Twani kellu rasu mitluqa. Twani baqa' b'rasu mitluqa xi refetu. Imbagħad baqgħet tila u daħlet mill-bib ta' kċina. Bqajt tila u smajt il-bib jingħalaq. Imbagħad ftit wara bdejt nisma' l-krib. Smajt aħħaħ. Smajt ukoll passi jiġru. Passi mhux ta' persuna waħda imma aktar. Smajt ħadida wkoll. Ħadida ta' mal-art. Dak il-ħin rġajt inżid it-taraġ. U staħbejt taħt it-taraġ. Kont qed nistenna li Ġiġa toħroġ għat-tabib. Ma ma ħareġ ħadd. Allura wara ftit ħin jiqbad u rġajt ħriġt. Imma dan ma jispjegax kif il-marki ta' swaba tiegħu imċabsin bid-demm spiċċaw fuq il-magna tal-ħasil. Bil-fors li f'xi ħin kien daħal fil-flet fejn inqatel Twani. Xejn kienet jidla mort lura lejn il-kerrejja, kont ilha t-taraġ għalfejn noqogħdu aħna u għaddejt minn quddiem il-bib ta' Ġiġa. Ma kienx hemm ħoss imma id-daw kien mixew u l-bib kien imbexxaq. Ġietni kursità u dħalt. Ħares fi kċina u rajt li Twani mal-art b'ħafna demm. Nżid kokka ħdejh, missejtlu rasu u bdejt ngħidlu ma weġibniex. Mbagħad ħsiet idi mid-demm u tlaq niġġiel barra. Skont ma qal dan iż-żagħżugħ kien f'dan il-ħin li ħalla l-marki ta' subajh fuq il-magna tal-ħasil. Fil-ġuri jirriżulta li huwa ħierex mill-appartament dan it-tfajjel ġie wiċċ imwiċċ ma' pulizija. Pulizija li kien mar f'din l-istess kerrejja jistaqsi għal wieħed mill-ġirien. Jien rajtu kellimtu l-daġġu f'nozz. Dak il-ħin kont qed inħabbat fuq il-bib ta' wieħed ieħor li joqgħod fl-istess kerrejja. Imma nftaħ li ħadd ma wieġeb. X'in rajt il dan it-tifel jien waqqaftu u staqsejtu jekk kien xaf fejn qegħdin dawn li kont qed inħabbat għandhom. U weġibni. Qalli la ma fetħux, sinjal mhumiex qegħdin hemm. Imma ma qalli xejn aktar, ma semma xejn fuq li kien ra xi ħaġa fid-dar ta' Ġiġa. U jien tlaqt lejn imbagħad, ma kellix noqgħod nagħmel hemm. Żamm lil dan iż-żagħżugħ milli jgħid lill-pulizija li kien għadu kif ra lil Twani mejjed. Għaliex ma tkellimx? Bżajt, kont għandi ħireġ minn hemm u bżajt li niġi fl-inkwiet. Bżajt li neħelb kollox jien. Ix-xhieda jistgħu jgħidu l-verità u jistgħu jiktbu. Imma l-marki ta' swaba ma jiktbux. L-uniċi marki ta' swaba li nstabu f'dan il-flat u li qablu ma ta' xi ħadd kienu ta' dan iż-żagħżugħ.
Il-fingerprints l-oħrajn li nstabu fuq il-post ta' delitt qatt ma nstab ta' min huma. Marki ta' swaba li qablu ma ta' ġiġa jew ma ta' żewġa Leli ma nstabux. Ftit tal-jiem wara li ġiġa ngħatat is-sentenza tal-mewt, madwar 80 avukat u prokuratur legali iffirmaw petizzjoni li fiha talbu li s-sentenza tal-mewt tinbidel f'sentenza ta' ħabs. Fil-petizzjoni tagħhom dawn it-80 avukat u prokuratur legali qalu li l-provi mresqa fil-qorti kontra ġiġa ma kinux biżżejjed biex jippruvaw il-ħtija tagħha mingħajr dubju raġonevoli.